Proġezzjoni mad-dar li turi storja tal-miliet. Din kienet l-idea ta' Lorraine Buttigieg u Clyde Camilleri għal dan il-miliet, miliet b'differenza. Net News tkellem ma' din il-koppja fejn stqarrew magħna li din l-idea bdiet oriġinarjament meta Clyde għamel proġezzjoni għal ġoddar tagħhom. Il-proġezzjoni tant intoġbot li flimkien iddeċidew li jagħmlu l-proġezzjoni mal-faċċata tad-dar fin-naxxar b'opportunità l pubbliku biex ikun jista' jsegwi wkoll. Minħa tagħha Lorraine spjegat fiex jikkonsisti dan l-ispettaklu. Tibda b'song tradizzjonali tal-bambin. Mbagħad indaħlu anka il-Father Christmas biex nolqtu il-ġeneru kollu. Imbagħad għandna biċċa wkoll video fuq l-ambjent kemm għandna għalfejn naħsbu se nixtru rigali biex ma nużawx ħafna plastik u biex ma nħallux ħafna affarijiet mixawlin għal xejn, biex nibżaw għal-dinja tagħna, anka fi żmien il-miliet. U fl-aħħar tispiċċa b'ħafna storbju għax hemm song tal-Metallica, Carol of the Bells, hija l-kull minu tal-projection. U fl-aħħar joħroġ it-tifel ta' 5 snin, tifel tiegħi, Marcus, ikanta We Wish You a Merry Christmas. Lorraine u Clyde komplew li kien hemm konkurrenza sabiħa għal dawn is-sitt spettakli li saru, tant li ddeċidew li jżidu 2 oħra. Il-shows ġew ħafna nies, xi nies għadu fil-karozzi, ġifieri kien hemm min kien anzjan jew ma rridx joħroġ mill-karozza setgħu jarawha sewwa. U kien hemm oħrajn li ħarġu ma kienu bil-maskri u social distance, ġifieri kollox kif suppost. Però mbagħad meta rajna l-konkurrenza tajba ddeċidejna li nagħtu 2 shows oħra. Il-koppja spjegat li l-intenzjoni tagħhom li għall-miliet tas-sena d-dieħla la darba suppost inkunu għelibna l-pandemija u l-ħajja terġa' lura n-normal jagħmlu proġezzjoni fuq livell akbar u li tkun tista' titgawda minn ħafna aktar nies.